Senjuri għawek kif għedin taraw tibdaw wkoll it-tmin tiġrija it-tini semifinali minn l-Executive Security Championship, it-tini wahda minn tlet semifinali diġa għanna l ewwel erba partecipanti li kwalifikaw għal-finali ta' dan il-kampjonat, erba oħra ser jaslu minn din il-tiġrija fejna week għanna 10 partecipanti jissiltu għal dawn l-erba postijiet, bin numru għiħet għarunna deġaket, tlita Diablo de Forjan bin Fopasisu, 5. delta dell'Erdre, erdre sitta emissoro minn seba klassik durzi, tminja Edolin l-inderpe, Mitini 10. numru denka dufro, minn numru għaxa gwarda u Kalzak de għezza u bidu uffiċjali propju minissa, bidu tajje pa għek li għetjara l-propju delta dell'Erdre, imur fuq u dim emmek ċals kamilleri minn dak il-zimel ta' karkarwana Diablo de Forjan li zom postu emmek għara l-lider immediatamente għara itlu għarunna deġakette it-tielet man-naħa tar-rejl kien iżimmel li telaq bin-numru wieħed mal-karozza tatlu għal Marko De Bono Mat ma yaf, vicinaw, klasik, ma minna, minna min naħat ta' barra din taraw hemmhekk jaffiċinaw żwiemel pal-muma Classic Durzi hemmhekk li telqu min-naħat ta' barra aktar il-barra mal-karozza ovjament, minn dawk li nexxinhom jihdu il-postijiet ta' naħat tar-rail, issa għedin naraw -classic emek, dayem, del del pero, Xo, fez, emek, li Classic Durzili mar fit-tini pozizjoni jemmek dejem wara delta dell-erd, pero man naħa ta' barra fil-mikxu. Fesmi mal u koll għedin komplu javvanza u jemmek anke ta' fuq il-naħat barra f'din il-fazi tal-tġrija fej għedin naraw li l-dikli Edolin derpe għawek għal-Dario. Għazzo par li ma barra jirne issa imur t-nejn fuq n-naħata barra ma l-leaders biex bekke fuq u d-dim delta del-erd dan il-kambjamenti kolla u l-attakki ma n barra nisan edu għek xorta ma kellu lebda diffikulta partikolari biex iżom il-lead ta' din il-litiġija għara Diablo de Forjan u dak li huwa għanunna deġaket ma n barra ija id-debba edolin derpe minn Classic durzi u fopasisu, bad l ordin sibu il-denka dufro segwiti minn Barda, u dak li huwa Kalzak Deget, 900 metru għatmim, fuq u dim, dejjem, dak li huwa zimel delta dell segwit minn naħatijaw, minn propju dik li għedolin derpe, dejjem tnejn fuq naħda barra, Filmik xuf Diablo de Forġan, ovvjament, Karl Karwana s kollu bżon l-spazju aktar tard fil-fazi ta' din l tiġrija biex mun jista jibda l-attakki tijaw mill-naħata ta' għedin din ju orbu zvimel oħrajn fostom Karl Zagdeketz kifu kol Klessik Durzili satela t-lita fuq l-naħata barra wara qed għemek fuq passisuf din il fazi u koll għed javvicina ma dawn ta' għoddimek kifissa jin għata u xiftita li għom ta' fejn għandna dejjem l-Delta Delet fil il-classic durzi u Diablo de Forjan, għanti għal dak li juma zwim l oħrajn li għedini prova u issa jamlu il-differenza f'dawn l-axar metri foston fa' pazzisu li prova jattakka mal naħat ta' barre kifissa dawn zwim l fil-dritta finali u Delta dell-erda u għek li ser jibda l-sprinti f'din l-axar mit metru minn classic durzi Diablo de Forjan emmek li jissandu l ispazju minn wara dar il-leader, pero għek jkun delta dell li sam kollox mistur sal-axar fazi ta' finalment ikunu il joħroġ rebbie, emme kif edin taraw, delta Del li zom il-tul vantaċ li kellu tul li kolla minn l-istess Diablo de Forjan u bekk joħroġ rebbie, bi klassik durzi, zom it-tiret pozizjoni għali, hirraba pozizjoni kienet wahda minn silta, forsi tkun denka dufro li biftit tisraqa lil fopa sisu biex bek ta' milaqi għal-fazi tal-finali. Nistennew per il rezultat uffiċjali minn naħat tal ġurija naraw ukoll il-konferma tal-rebħa. Tasimel e le Lidia tutte le tre quella Delta dell'Erdre